Malta ngħatat sa nofs ix-xahar id-dieħel biex tikkonvinċi lill-Unjoni Ewropea li f'pajjiżna qed jittieħdu miżuri effettivi biex jitnaqqas id-deficit eċċessiv. Illum fi Brussell il-Kummissarju Ewropew għall-Ekonomija Olli Rehn qal li Malta hija waħda mill-5 pajjiżi li kontrihom ħarġet twissija dwar il-finanzi pubbliċi tagħhom. Ma' pajjiżna hemm ukoll Ċipru, il-Belġju, l-Ungerija u l-Polonja. Il-Kummissjoni Ewropea qed tbassar li d-deficit ta' pajjiżna, ġifieri d-differenza bejn id-dħul u l-ħruġ tal-Gvern, ser ikompli jiżdied. Sal-2012 id-deficit ta' pajjiżna mistenni laħaq 3.5% tal-prodott gross domestiku u sal-2013 3.6%. Id-dejn ta' pajjiżna wkoll żdied bi kważi 70% tal-prodott gross domestiku sas-sena li għaddiet u skont il-previżjonijiet tal-Kummissjoni Ewropea mistenni jitlaq għal 71% tal-prodott gross domestiku sal-2013. Il-Kummissjoni Ewropea qalet ukoll li ristrutturar tal-Air Malta jista' jżid in-nefqa tal-Gvern u jpoġġi f'riskju akbar l-ekonomija ta' pajjiżna. Il-Kummissarju Ewropew Olli Rehn qal li pajjiżna jrid jagħti evidenza konvinċenti fuq miżuri fiskali biex jikkontrollaw is-sitwazzjoni finanzjarja. Rehn wissa li jekk il-pajjiżi ma jsegwux ir-regoli l-ġodda jistgħu jaffaċċjaw sanzjonijiet ħorox.